Il-home concert annwali li tella laqda mużikali Sant'Elena ta' Birkirkara għal żmien il-miliet din id-darba ħabixra differenti. Dan hekk kif issir fil-għaxija din il-bandi Karkariża, magħruf aħjar bħala tal-Bagri, settela programm mużikali tal-Epifanija fil-Kolleġjat u Bażilika ta' Sant'Elena fis-7:30 taħt il-patroċinju tal-prepostu Arċipriet il-Monsinjur Paul Carmen Vella. F'dan il-programm, il-banda Sant'Elena se tkun taħt id-direzzjoni tas-Sur Mas Direttur Joseph Vella u permezz tiegħu l-għaqda se tiftaħ il-festi ċentinarji mit-twaqqif tagħha. L-assistent Sur Mas, Anthony Carbonaro, elabora magħna aktar dwar l-għażla mużikali għas-sif fil-għaxija. Programm fil-Bażilika ġifieri mużika sagra bħal speċi fil-Knisja bħal l-argong, għandna wkoll laqta mużikali tal-miliet bħal pastorali, se tuħosem ukoll il-kantant ta' Kristi Spitieri fejn se tkanta l-Ava Marija ta' arranġament ta' Simon Ellul u wkoll Omio Bambino Caro u bħala elu ikun hemm l-Alleluja. Dan il-programm żewwaq b'diversi kompożizzjonijiet fosthom ta' Joseph Haydn, Giacomo Puccini, Ennio Morricone u Emanuele Gallia se jalaq bl-innu Marċ mit-sena banda Sant'Elena tal-istess Sur Mas Joseph Vella li se jiżanżan dakinhar bħala l-innu uffiċjali għal dawn il-festi. Anthony Carbonaro temm jitkellem magħna dwar x'attivitajiet speċjali hemm imħejjija għal din is-sena. Banda wkoll sa tagħmel 4 recordings is-sena fil-fatt wieħed ġasar tal-Valzi għandna l-marċi funebri, marċi antiki u wkoll marċi proċessjonali u mbagħad għandna 2 ta' Mejju l-ftuħ uffiċjali tal-faċċata kun hawn programm barra l-Kazin. L-għada 3 ta' Mejju ikun il-Festa ta' Santu Kruċi mis il-banda tagħna wkoll tieħosem fejn Sant'Elena ħatgħaddi qudiem il-Kazin tagħna. Il-qofol ħajintlaħaq f'Awwissu meta fit-13 ta' Awwissu ħajkonna oratorju ġdid f'Jamant, mużika ta' Sur Mas Raymond Zammit u kliem tal-President is-Sur Anthony Saliba bil-kantanti u vuċijiet fil-Bażilika wkoll. Il-festi ċentinarji jintemmu f'Novembru bil-programm mużikali ta' Santa Ċiċilja fit-Teatru Manuel.